Is-suċċess tal-ewwel Biennale ta' Malta jqawwi qalb Heritage Malta biex ikomplu għaddejjin bit-tħejjiet tat-tieni edizzjoni. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal lil TVM News li Heritage Malta għandha impact assessments tajbin ħafna dwar l-organizzazzjoni tal-ewwel edizzjoni u għalhekk se tibni fuq dak miksub ħalli t-tieni edizzjoni tkun suċċess ukoll. Il-Biennale qed tagħmlu Heritage Malta għax huwa parti mill-viżjoni tagħha, huma parti mill-mod kif qed trid li l-mużewijiet u s-siti tagħha jinbidlu ħalli jkunu relevanti għaż-żminijiet tal-lum. Is-Sur Kutajjar qal li l-ewwel edizzjoni kellha rispons tajjeb ħafna anke mix-xena artistika Maltija u Heritage Malta trid tkompli tirrakkonta l-istorja permezz tal-arti u l-patrimonju li jagħmel lil Malta magħrufa madwar id-dinja. Madwar id-dinja jsiru ma' 350 biennale. Iktar minn 130 minnhom qegħdin fl-Ewropa, ġifieri hemm competition, imma tagħna biss li qiegħed f'dal kuntest li jitkellem mal-istorja, li jispira ruħu mill-istorja. It-tieni edizzjoni tal-Biennale ta' Malta isir bejn il-11 ta' Marzu u d-29 ta' Mejju tas-sena d-dieħla. Is-Sur Kutajjar għal ukoll li sejħa internazzjonali biex jintgħażel id-direttur artistiku għall-edizzjoni tas-sena d-dieħla daħlu aktar minn 20 applikazzjoni. Fost l-applikazzjonijiet qal li hemm ismijiet kbar fix-xena tal-art internazzjonali. Is-Sur Kutajjar qal li minn stħarriġ li sar dwar l-ewwel edizzjoni joħroġ li 80% tal-poplu Malti jaqbel li l-Biennale jerġa' jsir fis-siti ta' Heritage Malta.